Kultant naħsbu li l-faqar jikkonsisti biss fli tkun bil-ġuħ, bla ħwejjeġ jew bla dar. Iżda mhux biss. Fir-realtà l-akbar faqar huwa meta wieħed isib ruħu waħdu. Wieħed jistaqsi jekk dan il-faqar fis-soċjetà tagħna jeżistix. Iżda sfortunatament, is-solitudni huwa tip ta' faqar mistoħbi li qiegħed jiżdied ta' kuljum. Minħabba li s-soċjetà timxi b'mod maġġel, ħafna drabi tispiċċa tħalli warajha l-individwi vulnerabbli u dan jwassal għar-rata għolja ta' solitudni. Kien hawnhekk li lup Djakonija Parroċċi ħasset il-bżonn li toffri tama lin-nies li jinsabu weħedhom ibatu mis-solitudni u ħabret inizjattiva ġdida, il-Kċina ta' Marta, kif spjegalna Albert De Bono mill-Uffiċċju Pastorali. ċeta Marta propju tagħti servizz biex min ikun fil-bżonn min isib ruħu f'mumenti diffiċli u mhux qed jirnexxielu jew jirnexxiela jipprovdi għall-ikel tiegħu jew tal-familja tiegħu jista' permezz tal-kappillan tal-professjonisti li jkunu qed jgħinuh jaċċedi għas-servizz tagħna fejn għall-ikel nieħdu ħsieb aħna bis-sapport tal-komunità u allura nagħmlu fiċ-ċert illi f'ħaġa bażika bħal mill-ikel kulħadd ikollu ikla sabiħa nutrittiva ta' kuljum. Din l-inizjattiva bdiet tirranka fil-bidu ta' din is-sena u issa qiegħda tlaħħaq mal-1200 ikla b'xejn fil-ġimgħa lil persuni li bħalissa għaddejjin minn żmien diffiċli. Iżda aktar minn hekk kif spjegalna Albert De Bono, il-Kċina ta' Marta tagħti lokal relazzjoni bejn min qassam l-ikel u l-benefiċjarji. Iżda kif bdiet din l-inizjattiva? Albert De Bono tkellem dwar l-eruq ta' din l-inizjattiva li bkollox qiegħda tgħin mal-400 persuna fil-ġimgħa grazzi għal 30 volontier tal-Kċina ta' Marta li jippreparaw l-ikliet fis-seminarju tal-Arċisqof tal-Virtù filwaqt li 20 persuna oħra jieħdu ħsieb it-tqassim tal-ikliet fid-djar għal dawk li ma jistgħux joħorġu minn darhom. Ħassejna bżonn l-ewwel għax bdejna fi żmien il-Covid. U fi żmien il-Covid kellek realtà fejn minħabba li kull min kien il fuq minn 65 sena kellu jibqa' d-dar kellek ħafna anzjani illi tilfu lil uliedhom li kellu iktar minn 65 sena li kienu jsajrulhom. U allura permezz anke tal-partnership mal-Alfred Mizzi Foundation konna nipprovdu għamilna żmien ma' 850 ikla kuljum bib permezz tal-volontarjat. Fl-aħħar meta l-Covid battiet indunajna li hemm ċertu realtajiet li xort għandhom dan il-bżonn għax anke wara l-Covid għandek nies illi għadhom id-dar, għadhom ma joħorġux, jibżgħu, ma jistgħux għal-raġunijiet tagħhom jew kif jistgħu joħorġu mid-dar. U dik tfisser illi jkollok realtajiet illi għall-ikel jaslu jkunu se jitilfu ċ-ċans li jibqgħu jgħixu fil-komunità. It-tqassim isir wara referiment minn kappillani, tobba, social workers u psikologi, kif spjegalna Albert De Bono. Biex l-ikla ta' sant il-beneficjarji għandek proċess sieħ. Ovvjament jiġu l-ikel, ħafna minnu donazzjonijiet, xi wħud ikunu qed nixtruhom jiġu dan, u mbagħad matul il-ġimgħa għandek 7 xiftijiet ta' 5 volontira kull wieħed illi jiġu jsajru. Kull darba għandek tisjira differenti, bejn wieħed u ieħor meta ssajjar tip ta' platt joħorġu bejn 120-150 platt porzjon, u mbagħad dawk l-ikliet jiġu friżati. Mill-friża immor darba fil-ġimgħa l-ikliet ifriżati joħorġu fi freezer hubs li għandna f'xi parroċċi madwar Malta, u l-freezer hubs huma postijiet fejn mbagħad tim ta' volontiera ieħor darba fil-ġimgħa jiġbor kull volontier jew volontiera jkollhom il-benefiċjarju tagħhom u jiftehmu magħhom xi ħin tajjeb biex joħdulhom l-ikliet u f'dak il-ħin imorru jiġbru l-ikliet ifriżati u joħduhom id-dar u jagħtuhom skont kemm għandhom bżonn porzjoni tal-ġimgħa sħiħa. U jerġgħu jarawhom il-ġimgħa ta' wara s-sabiħ ovvjament illi kif għedna mhux iwaslulhom l-ikel biss, imma iwaslulhom xi kelma jizziru jafuhom, ovvjament bniedem ma jibqax waħdu. Albert De Bono insista li Kċina ta' Marta titmexxa fuq standards industrijali u barra minn hekk kull volontier li jitħajjar jgħin f'din l-inizjattiva jgħaddi minn proċess ħieħ fejn jingħata t-taħriġ neċessarju sabiex l-ikel li jiġi preparat ikun ikel tal-aqwa livell. Ovvjament l-ikliet għandhom il-prezzijiet tagħhom, jiġifieri kieku ikla u aħna dejjem nippreparaw u naħsbu li dik l-ikla hija l-uniku ikla għal dak li jkun, dik li tkun allura naraw li tkun ikla ta' porzjon siwi, l-ikli tkun kellna naħallsu għalihom inqisu li jiswew bejn 5 u 6 euro. Imħabba kull waħda, imħabba li inti għandek ħafna donazzjonijiet u l-volontier u hekk, dak il-prezz jaqa' inwaqqgħu għall-euro. U l-ikliet jingħataw b'xejn.
Ġifieri, però mela tqis 50,000 ikla fis-sena u għandek euro kull ikla wkoll huwa prezz sostanzjali, però l-komunità l-grazzja tal-Providenza dejjem tipprovdi ħafna. Albert De Bono qalilna li din l-inizjattiva ma tarax u ċuħ għal-ixtejn lil kulħadd. Fil-fatt mill-esperjenza tiegħu, Albert De Bono qalilna li kulħadd f'xi żmien jew ieħor jgħaddi minn mumenti diffiċli f'ħajtu, speċjalment mumenti fejn wieħed iħossu waħdu u għalhekk wieħed m'għandux jibża jersaq għall-għajnuna. Naħseb fil-verità waħda mill-realtà li ntaw magħha hija li kulħadd jgħaddi minn żmien ta' bżonn. U m'għandix għalfejn nisħu nesqu għall-għajnuna speċjalment għax dawn huma bżonnijiet bażiċi qed nitkellmu fuqhom, però ġifieri naħseb illi m'għadniex fi żmien forsi fejn il-faqar taraħ ċaru ovvju. Ħafna drabi il-faqar huwa moħbi, huwa marbut ma' solitudni ħafna, forsi waħda mill-ikbar pjagi ta' żmienna u l-ikbar faqar il-nuqqas ta' komunità biex tgħix fiha u tissapportjah u tissapportjah inti bħilietek u bil-ħin tiegħek. Ġifieri fil-verità hija realtà li narawha tinbidel bħal dejjem imma dik ir-realtà tal-lum. Albert De Bono qalilna li t-sama ta' din l-inizjattiva hija li tqajjem għarfien dwar kemm il-parteċipazzjoni ta' kull wieħed u waħda minna hija indispensabbli sabiex ħadd minna ma jibqa' lura u jkun nieqes minn ħajja sabiħa u li verament tixraqlu. Barra minn hekk Albert De Bono spjegalna li l-kċina ta' Marta tipprovdi klieta sub kitchens oħrajn tal-Knisja bħalla f'kitchen tal-Millennium Chapel u r-refitorju ta' Ħalbalzan bilan li n-nies jintaqgħu u l-komunità tinbena. Ir-refettorju tal-kċina ta' Marta huwa spazju refettorju propju post fej bniet fej il-komunità tiġi mistiedna bħalissa kull nhar ta' tnejn u nhar ta' ġimgħa bejn 6 u 8 ta' filgħaxija kulħadd huwa mistieden biex jiġi jkun hemmhekk. Ovvjament fost dawk li jiġu se jkun hemm dawk li huma mibgħuta mill-kappillan, mill-professjonisti li qed jaħdmu magħhom forsi anke sempliċement biex ma jgħodux jiklu waħedhom id-dar. Huwa post fejn kulħadd huwa mistieden jiġi u jekk jista' jħalli donazzjoni ta' 3 euros għall-ikla li jkun qed jieħu jew tieħu. Ma huwa post miftuħ għall-komunità kollha kemm hi. Fejn kemm min kapaċi jmur anke f'restorant ieħor u kemm min jew hemmhekk jew id-dar biss ma jkunx jintaraf kulħadd jiekol. Għaldaqstant Albert De Bono tsenna li fil-waqt li dawn l-inizjattivi tal-Knisja qegħdin joffru tama sħiħa lil dawk kollha li qegħdin ibatu fi-skiet, appella għal iżjed impenn minn kulħadd biex tinelep il-ġerħa tas-solitudni. Ovvjament aħna dejjem nistiednu aħna l-antana mhux biss li naqdu u ngħinu li minkun fil-bżonn imma li naraw illi ninvolvu l-komunità u allura kulħadd huwa mistieden jiġi jagħti daqqatit. Jista' jagħmel dan hemm diversi modi jekk wieħed ikun irid anke permezz tas-sit tagħna loop.mt u anke studenti pereżempju li jkunu qed jagħmlu l-ħinijiet tagħhom bħala parti minn xi kors jew biex jieħdu xi esperjenza, aħna kemm jista' jkun ovvjament nieħdu gost anzi li niskopru modi ġodda kif mhux biss ngħinu il-minu fil-bżonn imma naraw li dik l-għajnuna veru qed tiġi minn biċċa wiesa tal-komunità kemm jista' jkun possibbli.